Il-Kabinet approva l-ħatra ta' żewġ maġistrati ġodda dawn huma l-Avukat Ingrid Zammit Young u l-Avukat Caroline Farrugia Frendo. Zammit Young gradwat bħala avukat fl-1997 u Farrugia Frendo gradwat bħala avukat fl-2008. Zammit Young servit f'diversi karigi fil-waqt li prattikat ta' avukat għal diversi snin. Farrugia Frendo wkoll kisbet esperjenza fid-diversi setturi tal-ħidma legali. Bekk in-numru ta' nisa li jservu fil-ġudikatura żdied b'10% f'inqas minn 3 snin. Fil-fatt matul din il-leġislatura b'kollox se jkunu saru 13 il-ħatra ġdida fil-ġudikatura b'62% tal-ħatriet ikunu nisa. Dan wassal biex l-ammont ta' nisa li jservu fil-ġudikatura tela minn 35% f'Marzu tal-2013 għal 45%. Dawn il-ħatriet issa se jkun hemm 20 membru tal-ġudikatura li huma nisa komparati m'24 membru li huma irġiel. Fl-istqarrija tal-Ministeru tal-Ġustizzja intqal li dan huwa xhieda tal-ħidma tal-Gvern biex iktar nisa jkunu f'pożizzjonijiet kruċjali fis-soċjetà tagħna. Intqal ukoll li b'dawn il-ħatriet huwa mistenni li tiżdied l-effiċjenza fil-qrati tal-maġistrati li waħedhom jitrattaw 94% tal-każijiet kollha li jidħlu fis-settur kriminali. Il-Ministeru fakkar ukoll li matul din il-leġislatura il-Qorti tal-Maġistrati żdietilha l-kompetenza oriġinali tagħha kemm fil-kamp kriminali kif ukoll fil-kamp ċivili.